Id-deficit iġifieri d-differenza bejn id-dħul u l-ħruġ tal-gvern, kif ukoll id-dejn tal-gvern huma fost l-aktar problemi li qed jinkwetaw lill-MHRA u lill-GRTU. Fid-dawl tad-deċiżjoni tal-Moody's li tnaqqas is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna, il-President tal-MHRA George Micallef jinsisti fuq il-ħtieġa li d-dejn pubbliku ikun ikkontrollat minnu fih. Fin-nuqqas ta' dan matul is-sena d-dieħla, l-aġenziji ta' kreditu jistgħu sansitra jkomplu jnaqsu s-saħħa ekonomika ta' pajjiżna. L-ikbar konsern ta' huwa id-dejn pubbliku. Jekk il-gvern ma jagħmlux miżuri li dan jiġi indirizzat, hemm riskju li s-sena d-dieħla meta jiġu revedut ir-ratings, il-Moody jista' ovvjament jerġa' jagħmel further downgrading li bkun ta' riżultat devastanti għal pajjiżna fejn jidħol partikolarment investiment. Vince Farrugia, direttur ġenerali tal-GRTU, appella lill-gvern biex jikkonċentra aktar fuq l-industrija u l-intrapriża Maltija. Jgħid li b'dan il-mod biss tista' tiżdied il-produzzjoni lokali u tikber l-ekonomija. It is worrying fis-sens li ħadd ma jieħu pjaċir li jara downgrading. Diġi downgrading qatt ma jkollok riklam tajjeb. Jiena l-appell tiegħi lill-gvern huwa ikkonċentra iktar fuq l-industrija u fuq l-intrapriża żgħira Maltija ħalli nżidu l-produzzjoni lokali. Għax bis-saħħa taż-żieda fil-growth ekonomiku ta' Malta, aħna nagħlquh dak l-imbierek budget deficit. Quddiem ir-rapport tal-Moody's, Lawrence Gonzi qal li l-gvern immexxi minnu ser jibqa' jagħmel dak li kien qed jagħmel fl-aħħar 3 snin u nofs.